Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela ħabbar numru ta' miżuri ġodda biex jitjieb l-aċċess ta' trattamentu għal-mediċini. Fost il-miżuri mħabbra hemm l-inklużjoni ta' sertralin fil-formularju tal-Gvern b'investiment ta' €9,000,000 fis-sena. B'din il-miżura biss jibbenefikaw 3,700 pazjent. Tħabbar ukoll l-estensjoni tal-aċċess tal-mediċina Rivaroxaban għat-trattament u l-prevenzjoni ta' trombożi. Minna jibbenefikaw aktar minn 2,300 pazjent. Ħabbarna kif b'investiment tal-fuq minn €3,000,000 ħankunu nżidu diversi mediċina fil-formularju tal-Gvern, mediċina bħal sertralin għas-saħħa mentali, Rivaroxaban għat trombożi fis-saqajn u fil-pulmun, 32 mediċina u formulazzjoni differenti għal kura paljattiva u mediċina speċifika il-5ALA li tintuża biex noperaw tumuri fir-ras. Ħabbar għalhekk li fil-formularju tal-Gvern se tkun inkluża lista ta' 32 mediċina ġdida l-kura paljattiva biex il-pazjenti jingħataw kura aktar personalizzata u effettiva, dan b'investiment ta' €2,000,000 fis-sena. Tabret ukoll l-inklużjoni tal-mediċina 5ALA li tintuża waqt operazzjonijiet fuq tumuri tal-moħħ biex tgħin lil kirurgi jneħħu t-tumur b'aktar preċiżjoni. Dwar mediċini li jinxtraw minn spiżeriji privati, il-Ministru Abela ħabbar roħs fuq 70 mediċina differenti. L-MMA, il-Malta Medicines Authority, flimkien mal-industrija, qablu illi ikun hemm roħs tal-prezz ta' lista ta' 70 mediċina ir-roħs ħajvarja bejn is-6% u s-70%. Ir-roħs fil-prezz jinkludi mediċini għat trattament tal-epilessija, diabete, kolesterol u ansjetà. Fakkar kif minn barra hekk bl-istess kollaborazzjoni mal-partijiet 48 mediċina oħra żammew prezzijiet ridotti stabbli sa mill-2021.